It-tnejn filgħaxija se jkun inawgurat b'mod uffiċjali l-gażin ġdid tal-banda ta' San Girgorf ta' Sliema. Għal dan il-jum se jkun hemm programm mużikali bandistiku b'filmat storiku dwar l-istorja u l-iżvilupp tas-soċjetà kif jgħidilna aħjar is-segretarju tal-istess gażin Gregory Sammut. Nhar it-tnejn hija ġurnata storika s-Soċjetà Mużikali San Girgorf fejn ħajsir ftuħ uffiċjali ta' dan il-każin, każin Sanctus Gregorius Manius kif iddeċida l-Kumitat bħala isem ovvjament iddedikat lil patrun tagħna. Ħajkun hawn il-ħruġ min-niċċa ta' San Girgor għal ħabta tas-7:15 ta' filgħaxija fejn jkun hawn il-banda Soċjetà Mużikali San Girgor. U mbagħad wara fit-8 ħajibda kunċert hawnhekk taħt il-patroċinju tal-President ta' Malta. U jkun hemm il-ftuħ uffiċjali tal-Kamra tal-Kumitat. L-għaqda ilha li twaqfet 31 sena. Il-gażin huwa karatterizzat minn arkitettura mill-isbaħ filwaqt li f'dawn l-aħħar xhur sar xogħol kontinwu biex is-sala tal-gażin tkun lesta żmien il-festa tal-istess lokalità. Is-sala tal-gażin tal-banda hija waħda mill-isbaħ kmamar fl-istess binja fejn fost l-oħrajn wieħed isib pittura tal-Qaddis San Girgor u l-arma tal-gażin fl-irħam fl-art. Ix-xogħol li ħa madwar 4 snin biex saret il-binja tal-gażin se jkun qed jiġi inawgurat propju ftit jiem qabel il-festa ta' San Girgorf ta' Sliema fit-2 ta' Settembru. Gregory għalinna aktar dwar il-ħidma li saret tul dawn l-aħħar snin. Dan il-każin inna naħdmu għalih għal dawn l-aħħar 10 snin. Ovvjament kien hemm ħidma sfiqa minn benefatturi volontira biex il-każin ikun sede kif imiss ġewwa ta' Sliema iddedikat il San Girgor il-Kbir. Preżenti għal din l-inaugurazzjoni mistennija l-President ta' Malta, Mary Louise Colejro Preka.